Is-Sibt tat-tielet ġimgħa tal-Avvent. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 1, versi minn 5 sa 25. Fi żmien Erodi, sultan tal-Ludija, kien hemm qassis jismu Zakkarija mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Eliżabetta kienet minn ulied Aaron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Ulied ma kellhomx għax Eliżabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa it-taqsima tiegħu u skont id-drawwa tal-liturġija intgħażel hu bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rit tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. U derlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Zakkarija malli raħ tħawwat u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu: tibżax Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet. Martek Eliżabetta se tagħtik iben u inti issemmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu ikun kbir quddiem il-mulej, ma jkun jixrob ebda nbit jew xorb qawwi u jimtela bi-Spiritu Qaddis sa minn ġuf ommu. Huwa jreġġaq lil ħafna minn ulied Israel lejn il-mulej Alla tagħhom u hu ġej qabel il-mulej mimli bl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex ireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu irreġġaħħom għal qaqal tal-ġusti ħalli jlesti poplu mħejji sewwa għal-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu: kif inkun żgur minn dan? Għax jiena raġel xieħ u marti imdaħla fi żmien. Wieġeb l-anġlu u qallu: jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla u batni inkellmek u nwassallek din il-bxara tajba. U issa talli int m'emminx kliemi li qatt iseħħ meta jasal il-waqt, ara int tibqa' imbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Sa dan it-tant il-poplu kien qiegħed jistenna lil Zakkarija u kulħadd staġeb bid-dewmien tiegħu fis-santwarju. Meta mbagħad ħareġ ma setax ikellimhom u ntebħu li kellu xi dehra fis-santwarju. Beda jfehmhom bis-sinjali u baqa' mbikkem. Wara li jimbagħad għalaqlu żmien tas-servizz tiegħu reġa' lura lejn id-dar. Xi żmien wara martu Eliżabetta nislet fil-ġub u għal 5 xhur sħaħ fitxet li tinħeba min-nies għax bdiet tgħid: hekk għamel miegħi il-mulej li jogħġbu jneħħili minn fuqi l-għajb li kelli quddiem in-nies. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Intu qod attent għal vuċi ta' Alla f'qalbek. Ġesu qal: in-naġġ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. Din insibuha fi Ġwanni 10 vers 27. Zakkarija kien bniedem ġust u dejjem lest biex jisma' il-kelma ta' Alla. San Luqa jirrakkonta li n-nies
dew jitħasbu minħabba id-dewmien ta' Zakkarija fit-tempju u staġbu meta rawh li ma setax jitkellem hekk kif kien għadu kemm ħareġ mill-kamra l-qaddisa tas-santwarju. Huma ntebħu kif fil-fatt hekk kien li kelli xi kuntatt speċjali ma' Alla. Il-messaġġier ta' Alla sellem lil Zakkarija barka li kienet iżjed milli qatt seta' jistenna. Qallu, it-talba tiegħek instemet, se jkollok iben u l-missjoni tiegħu se tkun kbira f'Iżrael. Issa, dan kollu der wisq għal Zakkarija biex iniżlu kollu f'daqqa. Seta' Alla jagħmel miraklu għal martu li ma setax ikollha tfal. L-anġlu baqal poġġa lil Zakkarija f'postu quddiem l-azzjoni qawwija ta' Alla u immuta sa dak il-jum li fih it-tifel kien iddedikat lil Alla u ingħata l-isem ta' Ġwanni. Meta Alla idaħħalna fil-preżenza tiegħu u jridna fil-kwiet quddiemu biex inkunu nistgħu noqogħdu attenti biex nisimgħu il-vuċi tiegħu fil-waqt li hu ikellem lil qalbna u jirrivelanna il-pjanijiet tiegħu għalina. Inti tisma' b'attenzjoni lil mulej u toqgħod taħseb fuq kemm tu f'qalbek fiduċja u b'konfidenza. Fit-tħabbira tat-twelid ta' Ġwanni l-Battista, l-anġlu spjega lil Zakkarija ir-rwol li ibnu kellu jwettaq billi jipprepara għall-miġja tal-Messija. Ġwanni se jkun kbir f'għajnejn mulej u se jgħix bħala nażri li kif insibu fil-ktieb tan-Numri kapitlu 6 ifisser persuna iddedikata għal Alla. Kien se jkun mimli bl-Ispirtu Santu anki sa minn ġu f'ommu u kien se jintbagħat ant il-poplu ta' Alla bl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex idawwar il-qlub tal-missirijiet u l-uliet lejn Alla u lejn xulxin billi idawwar lil dawk li ma jobdux għall-erf tal-ġusti. L-isem ta' Ġwanni ifisser Alla għani fil-grazzja. Meta Alla jaħdem biex isalvana u jimlina b'mod abbundanti bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u jagħmel il-fidi tagħna ħajja u attiva għal-wediet tiegħu. Inti titlob biex il-qlub tal-ġenituri u l-uliet iduru lejn Alla u lejn xulxin. Mulej Ġesu, int iġġib it-tama u l-ħajja ġdida fil-poplu tiegħek. Ġeddet u saħħaħ il-familja nisranija fi żminijietna. Aziza Marija, Sultana tal-paċi u tal-familja, enni nħobb u nservi fil-familja tiegħi. Enni inħalli l-imħabba ta' ibnek is-saltan fir-relazzjonijiet kollha tiegħi. U b'talbek nitolbok tkisser kull ma jfixkel il-paċi, l-armonija u l-għaqda ta' bejnietna. Amen.